Infrastructure Malta stendit il-proġett ta' riġenerazzjoni ta' toroq residenzjali fiż-żona tas-Sajtar fin-Naxxar b'5 toroq oħra biex bekk ikunu mbnew mill-ġdid ma' 18-il triq fiż-żona. Sa issa tlestew 7 toroq u 3 oħra waslu fl-aħħar fażi ta' xogħlijiet filwaqt li x-xogħol fuq il-bqija tat-toroq mistenni jintemm fi żmien li ġej. Rejfil Abdilla, direttur eżekuttiv fih dan Infrastructure Malta, spjega kif dawn ix-xogħlijiet jikkonsistu fil-bini mill-ġdid tat-toroq. Ix-xogħol qed isir mhux biss xogħol ta' ġdid fit-toroq, qed nibnu t-toroq mill-ġdid, qegħdin nagħmlu l-pedament tagħhom mill-ġdid, servizzi ġodda u anke sistema tal-ġbir tal-ilma tax-xita. Apparti minn hekk qegħdin jinbnew bankini ġodda u jittejbu s-servizzi taħt l-art. Abdilla sostna li l-Aġenzija taf li dawn ix-xogħlijiet neċessarji joħolqu inkonvenjent għar-residenti u rringrazzja lir-residenti għall paċenzja tul ix-xogħlijiet. Min-naħa tagħna nippruvaw nikkoordinaw kemm nistgħu magħhom, jiġifieri napprezzaw li waqt ix-xogħlijiet ikun hemm inkonvenjent għall-aċċess bil-karozzi, inkonvenjent anke bankina li forsi mhijiex lesta u trid taħalli aċċess xorta nies. Dawn ix-xogħlijiet huma parti minn sensiela ta' toroq residenzjali li ttejbu din is-sena li ma se nara t-titjib ta' aktar minn 196 triq. B'kollox mit-twaqqif ta' Infrastructure Malta fl-2018, l-Aġenzija għamlet titjib ta' aktar minn 800 triq madwar Malta u Għawdex.